Għandna konferma oħra li Robert Abela qed juża l-PBS bħala magna ta' propaganda dan wara li l-awtorità tax-xandir sabet li x-xandir pubbliku u l-PBS ħati ta' żbilanċ meta xandar ir-riklam li fih der Robert Abela qabel il-budget. Hekk sostnew is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u Shadow Minister għax-xandir pubbliku Claudette Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Michael Piccinino saħaq li kull deċiżjoni tal-awtorità tax-xandir li qed tagħti raġun lill Partit Nazzjonalista qed tikkonferma dejjem aktar kemm TVM sar super wantu. Din mhux l-ewwel darba illi l-PBS kisret il-liġi fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista, anzi, issa saret norma u saret xi ħaġa ta' kuljum. Mhux ta' b'xejn illi ħafna nies saru jsejħu dak li suppost huwa x-xandir pubbliku bħala super one-two. Għax kważi kważi fuq il-PBS sir tarek tal-propaganda għal-Partit Laburista milli tistenna fuq stazzjon li jkun partiġjan. Michael Piccinino kompla jgħid li dan l-iżbilanċ ilu għaddej snin u li tkompla taħt it-tmexxija tal-editur Charles Dalli. Is-Segretarju Ġenerali tenna wkoll li Norma Saliba, dak li llum hija l-kelliema uffiċjali tal-Labor, instabet ħatja ta' żbilanċ kontra l-Partit Nazzjonalista u 21 darba kemm damet tmexxi l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS. Minn barra dan fi żmien Norma Saliba l-PBS instab ħati wkoll fi 3 okkażjonijiet mill-Qorti Kostituzzjonali li kiser id-drittijiet fundamentali tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra Claudette Buttigieg fakret kif ftit tal-ġimgħat ilu direttur tal-PBS Pablo Micallef inkixef li kien wara tbabiż ta' ritratt li juri Shadow Minister Ryan Kallus waqt żjara f'faċilità tal-Water Services Corporation fejn Micallef iċċensura lid-deputat nazzjonalista u babas ir-ritratt biex flok Ryan Kallus poġġa immaġini ta' raġel ieħor. Mistoqsi dwar din il-manipolazzjoni Pablo Micallef kien wieġeb biss li jekk Ryan Kallus dejqitu din il-ħaġa niskużaw ruħna. Qed jingħad illi minn rapporti illi kontinti li ordnajt biex ir-ritratt ta' deputat Ryan Kallus jitneħħa huwa minnu jivajoli. Naħseb dan ġiet ċarat. Is-sitwazzjoni fil-fatt ġiet iċċarata dakinhar stess mal-Onorevoli Kallus. Is-CEO Karnċilja spjegalu li ma kien hemm l-ebda intenzjoni, l-ebda malizzja. U ħankun onest, jekk l-Onorevoli Kallus forsi dejqitu dil-ħaġa minn hawnhekk niskużaw ruħna ma kienx l-intenzjoni li nweġġaw lil xi individwu assolutament. Ix-Shadow Minister Claudette Buttigieg sostniet li qiegħed turi wkoll is-solidarjetà tagħha ma' dawk kollha li jaħdmu mal-PBS u li jinsabu b'sarima ma' ħalqhom u ta' kuljum pressati mill-qalba tal-Labor. Jiena naf li mill-PBS qed iseguna nies illi dawn l-affarijiet mhux dejquhom ta' għażżuhom ma jifilħux aktar. U jinajdulhom jagħmlu l-kuraġġ, jibqgħu ikellmuna, nibqgħu f'dan il-kuntatt, l-affarijiet li qed jiġru huma assurdi u inaċċettabbli. U jibdew minn fuq net. Jibdew minn fuq net li inti għandek persuna għax issa ġiet moda ġdida li ngħidlek sorry jgħaddi kollox. Huma saħqu li l-Partit Nazzjonalista mhux ser jieqaf jiġġieled l-iżbilanċ mill-istazzjon suppost nazzjonali dan sabiex il-poplu jkollu dejjem stampa ċara u onesta.